F'pajjiż normali ministru diċenti li jbati għandu minimum ta' sens ta' mistħija jirriżenja jitlaq wara li qajjem isterizmu f'poplu sħiħ. Hekk iddikjara dwar il-Ministru Ostingat id-Deputat Franco De Bono f'kummenti ma' One News matul il-jum tal-ġimgħa. De Bono saħaq li ħadd ma jemmen li Ostingat iġġieled għad-demokrazija f'pajjiżna u issa nies tal-klikka ta' Ostingat ser jitħallew jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali li ġejja mal-Partit Nazzjonalista. Miġnun titkun biex temmen li Ostingat xi darba ġġieled għad-demokrazija. Titkun miġnun biex temmenha li Ostingat tal-karattru xi darba ġġieled għad-demokrazija. Tajjeb, issa flok wieħed Ostingat ħajkonna tlieta. Lill-Ostingat, lil-Delija u l-ieħor hawn da li daħal miegħu Skrivan. Fi kliem De Bono dawn huma affarijiet li jiġru f'dittatura. Dawn l-affarijiet fid-dittaturi biss jiġru, fid-demokrazija laqqas joħolmuhom. Jitwaħxu minnhom dawn l-affarijiet fid-demokraziji. Għax fl-istess waqt li Malta kollha kienet qed tibki fuq il-fjask ta' trasport pubbliku, Ostingat tintlaqa bi standing ovation fil-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. L-għada li mort il-Kunsill Ġenerali u fil-waqt li Malta kollha tibki bis-servizz tal-arriva ġennew il-kulħadd. U mmur il-Kunsill Ġenerali u ġo Ostingat u taf standing ovation jingħataw hawn xi ħaġa kenon kwadra kif jgħidu Taljani. L-għada riżenjat mill-partit, imma ma laqgħux. Fih dan il-Partit Nazzjonalista hemm klikek ta' nies li jaħsbu li għandhom dritt divin li jokkupaw ċertu pożizzjonijiet. Naħġaw hekk, daw għandhom dritt divin li jokkupaw il-pożizzjonijiet u Alla ħares tmisshom. De Bono jgħid li pajjiżna mhuwiex tan-nofs tużżana nies. U jsiru liġijiet su nies ta' accountability biex dal-bużullotti jieqfu darba l-dejjem. Għax dal-pajjiż mhux ta' nofs tużżana nies. Tajjeb dal-pajjiż u tal-Maltin kollha. Għal dawn ir-raġunijiet, De Bono jiddikjara li ser ikollu problemi kbar sabiex jappoġġja lill-Gvern. At this point in time, b'dan raġunament li għadni kif tajtek, se jkolli problemi kbar biex nappoġġja l-Gvern.